Iffirmat l-ewwel ftehim kollettiv bejn Residenza Malta u l-General Workers Union li jkopri mis-sena 2020 sal-2024. Dan il-ftehim li ġie iffirmat fil-preżenza tal-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri u s-Segretarju parlamentari responsabbli miċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat se jkun qed ifisser titjib fl-istruttura tas-salarji, fil-benefiċċji u fil-kundizzjonijiet tal-impjegati. Dan bilan li jinħoloq ambjent pożittiv fuq il-post tax-xogħol u biex Residenza Malta, l-aġenzija li tamministra l-proċess ta' applikazzjonijiet għall-għoti ta' residenza skont ir-regolamenti dwar il-programm ta' residenza permanenti ta' Malta, tibqa' tagħti l-appoġġ tagħha taħriġ kontinwu lill-impjegati. Dan il-ftehim ġie deskritt bħala pass importanti l quddiem fl-istorja tal-aġenzija. Il-Ministru Byron Camilleri spjega kif il-ħaddiem huwa fiċ-ċentru tal-ħidma ta' dan il-Gvern. U għazit jgħid kif mument fejn id-dinja faċċjat pandemija, il-ħaddiem Malti sab gvern jappoġġjah. Fil-waqt li s-Segretarju parlamentari Alex Muscat qal li t-tisħiħ fil-ħaddiem ifisser tisħiħ fit-tip ta' servizz li jingħata u ħeġġeġ li r-Residenza Malta tkompli bil-ħidma eċċellenti tagħha. Waqt li firmar tal-ftehim il-Kap Eżekuttiv ta' Residenza Malta Charles Mizzi qal li l-ħaddiema huma fil-qofol ta' kull inizjattiva li tieħu l-Aġenzija. Intant, Kendrick Bondin, responsabbli mis-sezzjoni tal-Gvern u l-entitajiet pubbliċi fih dan il-General Workers Union, qal li l-Union dejjem taħdem sabiex ittejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema.